5 ijiem biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, direttur fih dan il-Kunsill Malti għall-Isport f'pagament wieħed ingħata ħlas ta' 18,000 euro. Innota dan l-Awditur Ġenerali li żied jgħid li din l-approvazzjoni waslet fit-18 ta' frar 2013. Approvazzjoni innota l-Awditur li waslet biss fit-tmiem tal-mandat tad-direttur u li kienet iffirmata mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u Sport ta' dak iż-żmien Clyde Pooley. Mhux dan biss, fl-aħħar snin l-Awditur innota serje ta' nuqqasijiet oħra. Fost dawn kien hemm il-fatt li mill-ħatra tiegħu fl-2008 sa Marzu 2013, iċ-Chairman ta' dak iż-żmien kellu r-responsabbiltà ta' approvazzjoni ta' massimu ta' 6,000 euro f'direct orders. Minkejja dan ma nstab l-ebda dokument li jagħti evidenza tal-approvazzjoni ministerjali kif mitlub mill-liġi. Barra minn hekk l-Awditur innota kif kumpanija li toffri servizz ta' kontabilità kellha kuntratt ta' sena li kellu jwassal sal-15 ta' Jannar 2013. Però fis-16 ta' Jannar 2013 saret notifika li estendiet il-kuntratt ta' sena għal perjodu indefinit. L-ispiża totali ta' servizzi li ma ddaħlux fl-istadju ta' tender skont ir-regoli ta' xiri pubbliku ammontaw għal 40,573 euro. Dan ġie kkunsidrat bħala direct order għal perjodu indefinit.